Diamonds in the dust, that is all we are. Some of us give up, some dream of the stars. There's a change in the wind that's blowing, and I've still got blood in my heart. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija t-tnejn se jmur il-qorti biex jiftaħ kawża fejn jitlob li l-isptarijiet lokali ta' San Luqa, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jgħaddu lura għand il-poplu. U ddikjara dan waqt attività politika fil-gazin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żejtun fejn ingħata merħba mill-isbaħ u għamela ċara li l-Partit Nazzjonalista mhux se jippermetti li l-Gvern jipperikola s-settur tas-saħħa f'pajjiżna. Jien ħammur il-qorti, jien ħanintavola kawża biex nġib lura il-proprjetà tagħna il-Maltin. Dan l-iżvilupp iseħħ fit-tmiem ġimgħa ta' mistoqsijiet parlamentari lill-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern u l-Ministru tal-Ekonomija Edward Cicluna jirrifjutaw li jwieġbu dwar l-isptarijiet lokali. Madankollu Adrian Delija wiegħed li l-Partit Nazzjonalista mhux se jieqaf jiġri wara l-verità. Maħna ħanċedu qatt. Aħna mu sanifqu niġġieldu qatt. Aħna maħna ħanaqtaw qalbna qatt. Fis-settur tas-saħħa teżisti wkoll kriżi oħra, dik fl-Isptar Monte Carmeli fejn il-pazjenti u l-qraba tagħhom qed isofru minn nuqqas ta' pjan tal-Gvern dwar is-saħħa mentali f'pajjiżna. In-nies qed jiġu għandna, in-nies qed ikellmuna, in-nies qed jirrikorru għall-għajnuna għandna, in-nies qed isibu fina tarka illi jafu illi ħadd iddefendihom. L-istess fis-settur tal-edukazzjoni fejn fost l-oħrajn il-letturi tal-EMCAS u l-istudenti qed isofru minħabba disgwit mal-amministrazzjoni tal-kulleġġ. U fil-waqt li l-Gvern jirrispondi bit-teddid, Adrian Delija wiegħed li l-Partit Nazzjonalista mhux se jippermetti li l-Gvern jgħaddi bħal romblu minn fuq pajjiżna u l-poplu Malti. Partit Nazzjonalista mhuwiex partit illi jiskot, mhuwiex partit illi jibża, imma huwa partit illi jikber u jissaħħaħ meta t-teddid għad-demokrazija f'pajjiżna ikun fl-ar tiegħu.